B'investiment ta' 4,200,000 euro se jsir tisħiħ fis-servizz ta' respite residenzjali u s-servizz ta' respite matul il-jum għal persuni b'diżabilità f'dar il-Kaptan fl-Imtarfa. Dan probju tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni Ġulja Farrugia Portelli fejn spjegat li dan l-investiment se jtejjeb ferm il-kwalità tal-ħajja tal-persuni b'diżabilità iżda mhux biss. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, iċ-ċermen ta' dar il-Kaptan Martin Saliba għalli dan il-ftehim se jaraw wkoll il-ħolqien ta' impjiegi ġodda filwaqt li se jiżdiedu il-pagi tal-ħaddiema. Il-ftehim ħajkun qabża ta' kwalità fis-servizzi li ħanatu, hija opportunità għalina li ntejbu minn ħatana s-servizz, ħantejbu anke il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema tagħna, kull persuna jkollha bżonnijiet differenti, jkollha bżonn il-kura differenti. U b'dan il-mod aħna nkunu kapaċi jkollna il-possibilità u l-kapaċità li nkunu somma fuq dak is-servizz iktar u ferm aħjar. Dan l-investiment se jkopri wkoll l-ikel, l-akkomodazzjoni, is-saħħa, s-sigurtà, l-iġjene kif ukoll attivitajiet li huma parti integrali mill-ġurnata tal-persuni b'diżabilità f'dar il-Kaptan. Fil-każ ta' servizz residenzjali hemm disponibbli 17 il-sodda u dan is-servizz huwa mistenni li jilħaq 200 familja. Min-naħa l-oħra s-servizz ta' respite ta' matul il-jum se jkun tajnuna 15-il persuna b'diżabilità billi jipprovdilhom kura u taħriġ tal-ħiliet li għandhom bżonn biex jgħixu ta' kuljum fil-komunità. Il-Gvern jemmen bissieħ li persuni illi għandhom tfal b'diżabilità għandhom bżonn ukoll illi huma ifittxu illi jingħataw respite. Huwa importanti il-ġenituri mhumiex magna illi jaħdmu mit-tnejn sal-ħadd għal sena sħiħa. U allura hemm bżonn li minn żmien għal żmien ifittxu illi jsibu kenn għat-tfal tagħhom kura b'imħabba u bożza sabiex huma jiċċarġaw il-batteriji tagħhom. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Ruth Ċiberras spjegat li l-investiment tal-lum qed jara żieda ta' 2,5 miljun euro mill-aħħar ftehim li sar fl-2018.